Mayumi Santos Pataxil, ċittadina Filippina ta' 48 sena, bdiet għaddejja ġuri mixlija bil-qtil volontarju tas-sieħeb tagħha Marcellino Saraza, delitt li seħħ 4 snin ilu fil-Mellieħa. Allegatament il-mara użat żewġ tiskieken waqt id-delitt, b'waħda minnhom tkun dik fatali li nifdet il-fwiet tal-vittma li huwa wkoll ta' nazzjonalità Filippina. Il-ġuri qed jinstema' quddiem l-imħallef Consuelo Xeri Herrera fejn il-mara qed twieġeb mhux ħatja għaż-żewġ akkużi miġjubin kontriha. Fl-ewwel kap ta' akkuża l-aktar gravi dak ta' omiċidju, il-prosekuzzjoni qed tgħid li fil-lejl ta' bejn l-ewwel u t-tieni ta' Lulju tas-sena 2021 fi triq il-Fortizza Pataxil ikkaġunat il-mewt b'daqqa ta' sikkina fil-parti t'isfel tal-lemin tas-sider tal-vittma. Din id-daqqa kienet b'saħħitha biżżejjed li penetrat is-sider, ikkaġunat ferita fonda u kkaġunat emorraġija estensiva, bil-konsegwenza li l-vittma miet fil-post ftit tal-ħin wara. L-akkuża tajt ukoll li ftit tal-ħin wara li Mayumi Santos Pataxil tad-daqqa ta' sikkina li nifdet is-sider tal-vittma hija għamlet ferita oħra fuq in-naħa tal-lemin tal-onq tal-istess vittma fejn pruvat ħanxarlu għonqu iżda mhux bl-istess sikkina li biha nifdet is-sider tal-vittma. Mill-eżamijiet forensiċi rriżulta li din il-ferita ikkaġunata fon il-vittma kienet saret meta huwa kien diġà miet.